L-impjiegi f'Malta żdiedu bi 3.6% matul it-tieni kwart ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess perjodu għas-sena 2012. Din hija l-ikbar żieda li ġiet reġistrata f'dawn l-aħħar 12-il xahar u din il-figura hija l-ogħla rata fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk il-qatt bħalissa jinsab fl-inqas livell li qatt kien minn Diċembru tal-2007. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qiegħed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-lokalità tal-Gudja fiċ-ċentru laburista tal-istess lokalità. Joseph Muscat ten li minkejja li f'dawn is-sitt xhur sar ħafna xogħol qatt fadal ħafna xi jsir. Il-ħidma li għaddejja minn Gvern Laburista turi li s-sitwazzjoni tal-irkuprar tal-ekonomija qed tinħass fl-affarijiet li jidhru żgħar kif ukoll dawk kbar ħafna. Fost id-deċiżjonijiet li ser jagħmlu differenza kbira fil-kwalità tal-ħajja tan-nies u li ser taffettwa direttament lil familji hija dik li Children's Allowance ser jasal għand il-familji 3 ġimgħat qabel iż-żmien li s-soltu jintbagħat. B'din id-deċiżjoni il-familji ser ikollhom serħan il-moħħ għall-ispejjeż li ġib magħha bidu ta' sena skolastika ġdida. U għamilna din ċaqliqa fejn antiċipajna Children's Allowance. Xi ħaġa li lill-Gvern ma switux ċenteżmu wieħed. Imma li l-familji tagħhom benefiċċji kbar. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni politika li wired dan il-Gvern fosthom li wired korruzzjoni fix-xiri taż-żejt, korporazzjoni tal-Enemalta falluta b'aktar minn 800 miljun euro dejn u pjan dwar l-enerġija mingħajr miri. Gvern Laburista qed iġib bidla fid-direzzjoni u għalhekk it-taxxi tal-poplu ma jistgħux ikomplu jintefqu biex jitħallsu id-djun tal-Enemalta. Iżda jibdew jintużaw biex titjib il-kwalità tal-ħajja tan-nies, jitjibu l-kundizzjonijiet tax-xogħol, jonqos ix-xogħol prekarju, tissaħħaħ is-sistema edukattiva u l-qasam tas-saħħa. Gvern ġdid qed iġib bidla fid-direzzjoni billi pajjiżna mhux qed jiffoka biss fuq investimenti u relazzjonijiet Ewropej iżda qed jimraħ ukoll għal dawk internazzjonali. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-ftehim li sar maċ-Ċina aktar kmieni din il-ġimgħa dwar il-qasam tal-enerġija, fejn permezz dan il-ftehim għall-ewwel darba f'25 sena l-Enemalta ser tibda tħallas id-djun tagħha. Tkellem ukoll dwar il-ftehim li sar il-ġimgħa li għaddiet mal-Libja fejn Malta ser tixtri diesel, petrol, fuel tal-ajruplani u prodott taż-żejt mhux maħdum bi prezzijiet u kundizzjonijiet vantaġġjużi. Għandna nużaw din il-pożizzjoni tagħna. X'il-viżjoni tagħna hija ta' Malta Ewropea, Malta Mediterranja imma Malta globali. Parti mill-komunità dinija, parti mid-dinja globalizzata.